Bdew ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni fl-Isptar Mater Dei bħala parti minn proġett massiġġ ta' 120 miljun euro li se jara tkabbir tad-Dipartiment tal-Emerġenza u l-bini ta' faċilità ġdida għall psikjatrija f'każi akuti. Il-proġett fuq medda ta' 3 snin tnieda f'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu mill-Ministru responsabbli Joe Etienne Bela biżwit l-istess emerġenza fejn spjega li se tirdoppja l-kapaċità tal-emerġenza b'żieda ta' 35 sodda ġdida ma' daqstant ammont eżistenti. Minn barra hekk, il-faċilitajiet il-ġodda se jinkludu kmamar sensjorali għal pazjenti bl-awtiżmu u spazji b'aktar privatezza għal pazjenti u l-familji tagħhom. Qabel qal li l-investimentu parti minn strateġija usa biex tonqos il-pressjoni fuq id-Dipartiment tal-Emerġenza u semma l-miżuri li diġà ttieħdu f'dan ir-rigward biex taffa b'mod drastiku l-pis minn fuq l-Isptar Mater Dei waqt li enfasizza li dan il-proġett ta' tkabbir għandu dimensjoni importanti marbuta mas-saħħa mentali. Dan hekk kif għall-ewwel darba se tinħoloq Acute Psychiatric Unit moderna integrata mas-servizzi tal-kura tas-saħħa fiżika fl-istess kampus ta' Mater Dei. Dan il-proġett ħajala serje ta' riformi li ilna naħdmu fuqhom tul dal-aħħar sentejn fosthom il-helpline tal-1400 li fi żmien sena frankat 15,000 ammissjoni ġewwa l-emerġenza ta' Mater Dei. Il-parti l-oħra tal-proġett hija l-unità hija l-faċilità tal-psikjatrija akuta li ħatati lil pajjiżna 135 sodda ta' kura psikjatrika akuta li ħatkun integrata mas-saħħa fiżika. Il-Ministru żied li din il-faċilità l-ġdida mistennija tkun lesta fi żmien 3 snin.